Fil-katakesi tagħna llum eżistijaj sejrin inkomplu nirriflettu fuq l-ittra apostolika li l-Beatu Giovanni Paolo Tini kien kiteb fil-bidu tal-millenju l-ġdid, mill-millenju fis-sena 2000, propjament fil-2001 kien ħareġ l-ittra li ġi propju li semta fil-bidu ta' millenju ġdid fejn hemmhekk il-Papa Giovanni Paolo Tini tagħna biex ngħidu hekk qafas programm tal-bżonn ta' tiġdid fil-Knisja u b'evanġelizzazzjoni ġdida. Nistu ngħidu li anka l-Papa Franġisku propju anka bil-littra apostolika illi ħareġ il-ferħ li tevanġelizza dwar il-ferħ li għandu jkollna fix-xandier tal-kelma tal-Alla nsibu diversi elementi li l-Papa Franġisku qiegħed jgħid u li qal f'dil-littra u li qed jgħidilna bħala Papa illi Giovanni Paolo Tini jgħidu manka f'din l-istess dokument. Illum ser nittrattaw dwar aspett partikolari li l-Papa Giovanni Paolo Tini semmi f'dan id-dokument fil-bidu ta' millenju ġdid, propjament il-paragrafu 49, se naqraħu mbagħad nagħmel ftit riflessjonijiet fuqu kif qed nagħmel f'daw il-katakesi, li se jkellimna fuq tema kif ħadd indunaw li hija ħafna l-qalb ukoll il-Papa Franġisku. Papa Franġisku qed jgħidilna anke din l-istess ħaġa li fl-2001 il-Papa Giovanni Paolo Tini kien diġà qiegħed jgħidilna. Isimgħu. Meta nibdew nikkoltivaw il-komunjoni ġewwa l-Knisja, l-imħabba tagħna tibda tissarraf f'qadi li jħaddan lil kulħadd. Tnebbaħna għall-impenn ta' mħabba prattika u konkreta għal kull bniedem. Dan huwa wkoll aspett li jeħtieġ ikun is-sinjal ċar tal-ħajja nisranija, tal-ħidma tal-Knisja u tal-ippjanar pastorali kollu tagħna. Is-seklu u l-millenju li għadhom kemm bdew jeħtieġ jaraw u nittamaw b'mod iżjed ċar bliema dedikazzjoni il-komunità nisranija taftati lilha nfisha bl-imħabba. Jekk inkunu bdejna tassew mill-ġdid mill-kontemplazzjoni ta' Kristu, jeħtieġ narawh l-aktar fl-uċuħ ta' dawk li fihom rid jara lilu nnifsu. Għax jien kont bil-ġuħu tmajtuni għalinna Ġesu, kont bil-għaċċu sqejtuni, kont barrani u l-qajtuni, kont eri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Din is-silta tal-Vanġelu mhix bistedina l-imħabba. Hija paġna ta' Kristoloġija li titfaraġġ ta' dawl fuq il-misteru ta' Kristu. Dawn il-kelmiet u mhux inqas bil-verità tat-tagħlim tagħha, il-Knisja tkejjel il-fedeltà tagħha bħala l-arusa ta' Kristu. Jeħtieġ niftakru li ħadd m'għandu jitħalla barra mill-imħabba tagħna, għax li bentalla meta sar bniedem ingħaqad b'xi mod ma' kull bniedem. Imma kif ifakkarna tajjeb il-kliem ċar tal-Evanġelju, Kristu huwa preżenti b'mod speċjali fil-foqra u dan jitlob li l-Knisja tagħmel għażla preferenzjali għalihom. Din l-għażla hija xhieda tal-imħabba ta' Alla u tal-providenza u tal-ħnina tiegħu. B'xi mod l-istorja tal-bniedem għadha mimlija biż-żerrija tas-saltna ta' Alla li Kristu nnifsu żara meta f'din id-dinja kull meta kien iwieġeb il dawk li kienu jiġu għandu bil-tiġijiet tagħhom kemm spiritwali kif ukoll materjali. Fi żmienna hemm bosta ħtiġijiet li jitolbu tweġiba ta' modrija u ħniena mill-insara. Id-dinja tagħna tinsab dieħla f'millenju ġdid mobbija bil-kontradizzjonijiet tal-progress ekonomiku, kulturali u teknoloġiku li joffri possibilitajiet mill-aktar kbar lil xi wħud li huma xortihom tajba. Fil-waqt li jħalli miljuni oħrajn mhux biss fil-marġini tal-progress, imma f'kundizzjonijiet ta' ħajja li huma ħafna taħt il-livell li titlob id-dinjità tal-bniedem. Kif jista' jkun li llum ta' nies li jmutu bil-ġuħ, ikkundannati għall-illetteriżmu mingħajr il-kura medika bażika mingħajr saqaf fuq rashom? Il-faqar fid-dinja nistgħu ngħidu li hu bla limitu.
Jekk ma' s-suriet tradizzjonali tiegħu nżidu wkoll is-suriet ġodda ta' faqar. Dawn l-aħħar spiss jolqtu taqsimiet u gruppi li għalkemm munijin b'servizzi finanzjarji tajbin, jaslu biex jitilfu t-tama fil-ħajja, jingħataw drogi u jinħakmu mill-biża' li qatt jisfaw mħollija waħedhom meta jsiru anzjani jew li fis-soċjetà jkunu mogħtija il-ġenb jew diskriminati. Meta jilmaħ sitwazzjonijiet ta' din ix-xorta, in-nisrani jrid jitgħallem jagħmel qatt ta' fidi fi Kristu, billi jilmaħ leħen Kristu fil-karba l-għajnuna li toħroġ minn fom din id-dinja ta' fqar. Dan ifisser li wieħed għandu jissokta bil-ħidma ta' karità li dejjem intwerid b'diversi suriet fiż-żewġ millenji li għaddew, imma lillum forsi titlob bidu ġdid. Issa huwa żmien għal kreattività ġdida fil-ħidma tal-karità. Mhux biss billi naraw l-għajnuna li tingħata tkun effettiva, imma wkoll billi nersqu lejn il-proxmu u nfissru s-solidarjetà tagħna ma' dawk li qed ibatu. Hekk l-għajnuna ma titqies bħala ġest li jfisser ftit jew xejn, imma bħala parteċipazzjoni bejn l-aħwa. Għalhekk jeħtieġ naraw li l-fqar f'kull komunità jħossuhom f'darhom. Ma jkunx dan l-aħjar mod u l-aktar wieħed effettiv kif nippreżentaw l-aħbar it-tajba u tas-saltna. Mingħajr din l-evanġelizzazzjoni u bil-karità u x-xhieda tal-faqar nisrani, l-aħbar it-tajba tal-Evanġelu li fiha nfissa hija l-ewwel forma ta' karità tkun fil-periklu li tkun mifhuma ħażin jew li tkun maħnuqa minn kwantità ta' kliem li bih ninsabu mdawrin fis-soċjetà ta' komunikazzjoni fi żmienna. Il-karità bl-emil twettaq b'mod l-aktar ċar il-karità bil-kliem. Forsi f'dal kliem eżistijej daqsxejn fit-tul li għadna kif smajna li kiteb il-Papa Giovanni Paolo II fl-2001 f'din littra apostolika fil-bidu tal-millenju ġdid, diġà qegħdin naraw hekk li dak li qed jgħidilna l-Papa Franġisku fi żminijietna propju qed ikompli jibni fuq dak illi il-Papa diġà kien qed jgħidilna fl-2001 is-sitwazzjoni ta' xiex għandha tkun l-evanġelizzazzjoni tagħna fejn għandha tħabbat, mu speċjali f'dan il-kuntest dwar l-għażla tal-foqra. Il-Papa Franġisku ta' spiss qed nisimgħu jgħidilna irid knisja fqira u għall-foqra. Il-Papa Giovanni Paolo II diġà kien qed jgħidilna il-bżonn ta' knisja għall-foqra u mhux biss hija l-knisja mill-bidunet tagħha kienet għamlet l-għażla tagħha favur il-foqra, però jiġu momenti, ċirkustanzi fl-istorja li dina jkun hemm bżonn tiġi enfasizzata iktar. Ħalna naraw daqsxejn ftit elementi li l-Papa Giovanni Paolo II qiegħed jgħidilna. L-ewwel ħaġa qed jgħid il-Papa li jisma' din l-imħabba murija fatti ta' karità il-minu fil-bżonn, il-Papa qed jgħid li toħroġ mill-komunjoni ġewwa l-Knisja. Importanti nifhmu din il-ħaġa eżisti. Il-Papa qed jinsisti Giovanni Paolo II li l-imħabba tagħna lejn il-foqra trid toħroġ mill-imħabba tagħna bejnietna l-insara. Il-katekeżi li għaddiet tkellimt propju fuq l-għaqda bejn l-insara, il-komunjoni l-għaqda fil-Knisja anke ta' qabel tkellimna fuq hekk ukoll. Issa l-Papa qed jgħidilna Giovanni Paolo illi frott l-għaqda u l-imħabba ta' bejnietna titwielet il-karità lejn dawk li huma fil-bżonn. Forsi hawnhekk hija ta' aspirazzjoni il-ħajja ikkonsagrata biex nitkellem mod komuni il-patrijiet u s-sorijiet. Illi jgħixu f'komunità. Li l-imħabba ta' bejniethom fil-komunità bl-isfidi kbar kollha li ġibbija, minna titwilet l-imħabba lejn il-foqra. Niftħu għajnejna noqogħdu attenti jekk l-imħabba lejn il-foqra ma titwilitx frott l-imħabba ta' bejnietna, allura noqogħdu attenti li dina ma tkunx eżattament kif il-mulej Ġesu jrida fil-Vanġelu. Dak li qed jgħidilna Giovanni Paolo II, għad il-imħabba ta' bejnietna li trid tissarraf u f'imħabba prattika u konkreta għal kull bniedem. Għaliex? Għax l-imħabba titfur. L-imħabba issir qawwija prattika tiġi mantnuta mill-imħabba li inti tirċievi hija l-imħabba li inti tista' tagħti fil-ħajja.
Għalhekk trid l-imħabba lejn il-foqra trid toħroġ mill-imħabba tagħna bejnietna. L-imħabba tagħna bejnietna hija frott l-imħabba tagħna lejna. Mela Alla jħobb lilna bħala nsara u aħna nħobbu lil xulxin, u mbagħad din l-imħabba tagħna tfur minna għal fuq l-oħrajn. Il-mulej hekk irid jasal għand kull bniedem permezz tal-komunità nisranija, permezz tal-Knisja. Mela immaġinaw li kieku l-Knisja hija tazza u Ġesu irid jimliha bl-ilma din it-tazza li hija l-imħabba tal-Ispiritu Santu. Mhux biss jimliha imma tfur din it-tazza u l-ilma joħroġ minna u propju jmur madwarha. Aħna hekk suppost inkunu eżistijej. Il-parroċċi tagħna suppost ikunu komunità ta' mħabba għal nies li ma jemnux, li mbagħad l-imħabba li huma jesperjenzaw, li huma jġarbu, li huma jgħixu bejniethom tfur minn ġewwa fihom, u speċjali fl-Ewkaristija, għal fuq l-oħrajn. Għax l-imħabba l-ewwel tittirċeviha biex imbagħad tkun tista' tagħtiha. U aħna msejħin li l-foqra mhux nagħtuhom l-imħabba umana tagħna li hija mimlija difetti u dnubiet, imma rridu nagħtuhom l-imħabba ta' Alla, allura l-ewwel rridu nirċivuha biex imbagħad inkunu nistgħu nagħtuha. Il-Papa mbagħad jgħid dan huwa wkoll aspett li jeħtieġ ikun sinjal ċar tal-ħajja nisranija, tal-ħidma tal-Knisja u l-ippjanar pastorali kollu tagħha. Jiena naħseb illi propju din il-kelma tal-Ġwanni Pawlu II tiġbor eżatt il-pontifikat tal-Papa Franġisku. Qed jipprova li anke fejn jidħol dan l-aspett tal-inqas tal-faqar, tal-foqra, ikun sinjal ċar tal-ħajja nisranija mela tagħna ta' kull mammet, tal-ħidma tal-Knisja mela l-Knisja b'mod uffiċjali u l-ippjanar pastorali kollu tagħna. Il-Papa qiegħed jgħidilna sabiex aħna noħorġu mmorru nersqu lejn il-foqra. Il-mod kif tippjana l-parroċċja li l-foqra jkollhom l-ewwel priorità. Se dawn ndurruhom waħda waħda. Dak li qed jgħid Ġwanni Pawlu II irid ikun sinjal ċar, għax forsi dak li ma kienx b'dan l-aħħar żminijiet fil-Knisja, kien sinjali ma mhux ċar li mħabba tagħna li minnu fqiru batut. U l-Papa Franġisku propju dan li qed jagħmel, qed jara li din tkun sinjal ċar, kif talab Ġwanni Pawlu II. U sinjal ċar fil-ħajja nisranija, fil-ħidma tal-Knisja u fil-pjanar pastorali. Ejn naraw daw it-tlieta. Fil-ħajja nisranija ġifieri jisma' li mħabba tagħna lejn il-foqra mhijiex għal xi sorijiet li jaħdmu għal karità, mhijiex għal grupp żgħir ta' nies fil-parroċċja illi jieħdu ħsieb il-Kommissjoni Djakunija u jmorru jduru l-minu marit, il-minu l-ħabs, il-min jgħix waħdu, il-minu anzjan. Lejja tal-ħajja nisranija mela trid issir biex ngħidlek ta' kull nisrani. Kull nisrani għandu jkollu fil-qalb tiegħu imħabba lejn il-fqar. Kull nisrani. Irid ikollna dan is-sinjal ċar eżisti. It-tieni tal-ħidma tal-Knisja. Il-ħidma tal-Knisja din tittamilha fiċ-ċentru tagħha. Magħha jorbot l-ippjanar pastorali għax il-ħidma tal-Knisja u l-ippjanar pastorali mela meta qegħdin nippjanaw. Nieħdu pereżempju l-parroċċi tagħna, meta qegħdin jagħmlu l-assemblea parrokjali pereżempju, u qegħdin jagħmlu l-pjanifikazzjonijiet. Il-fqar huma top one fl-aġenda. Għax aħna faċilment li nibqgħu nagħmlu affarijiet li jservu l-erba' min-nies li jiġu l-Knisja. Jew dawk li huma fis-sakristija, dawk li huma tal-qalba biex ngħidu hekk. U propju l-sfida li Ġwanni Pawlu II u Papa Franġisku qegħdin jagħmlulna li aħna noħorġu mill-qalba u nfittxu dawk li huma il-bot, mod partikolari dawk li huma foqra. Imma din irridu naraw għax ħafna drabi aħna ċerti deċiżjonijiet, ċerti kriterji ikunu biex jikkuntentaw il-dawk li huma fil-qalba. Ikunu għal dawk. Ġifieri dawk li huma il-bot fuq diversi livelli, fid-deċiżjonijiet tagħna, il-mentalità tagħna ma nibdluwix. Ma nibdluwix biex verament nistgħu nkunu qrib tagħhom nkunu għalihom. Fejn għafin? Jekk f'parroċċja għandha bżonn tagħmel management aħjar ta' flus, jekk komunità reliġjuża għandha bżonn tagħmel management aħjar ta' flus. Jekk int personali għandek bżonn tagħmel management aħjar ta' flus. Il-karità u l-foqra fejn tiġi? L-ewwel taraw il-bżonn naraw il-bżonnijiet kollha tagħna imbagħad li jifdal naraw kif indaħlu l-foqra, jew bil-maqlub.
Jiġifieri aħna anke fil-parroċċi tagħna x'jiswa li ninvestu tant flus f'affarijiet li jmissu mal-bini tal-Knisja. U mbagħad naraw kif inqanġtu jew il-flus tagħna nużawhom għall affarijiet materjali fil-Knisja, però mbagħad biex nagħmlu karità irridu nfittxu l-sponsors, irridu nfittxu min se jagħtina l-affarijiet b'xejn. Għaliex ma nagħmlux bil-maqlub? Għaliex ma jkunux il-flus tagħna li niġbru li joqtuna fil-laħam il-ħaj li jmorru għalhekk u mhux xi drabi l-affarijiet li jmorru għal foqra karità dawk naraw kif nġibuhom xejn u l-flus li niġbru ninvestuhom fl-affarijiet li iktar jogħġbu lilna. Hemmhekk ma tantx qed nagħmlu għażliet ġenwini radikali bil-qalb tagħna. Huma dawn il-mistoqsijiet serji li aħna rridu nagħmlu. Li forsi jibdlu ħaġa żgħira fil-ħajja tagħna, però fl-aħħar mill-aħħar anke jeħilsuna minn nfusna. Jeħilsuna mir-rabtiet tagħna, jeħilsuna minn għażliet illi m'għadhomx relevanti għallum il-ġurnata. Ineħħu minn ġewwa fina, mill-komunità, mill-Knisja, mill-parroċċi tagħna, mill-komunitajiet reliġjużi tagħna, dak kollu li ma jagħmilniex sinjal ċar, għax aħna nistgħu nkunu sinjal ambigu, sinjal li mhuwiex ċar, sinjal mhux kredibbli, sinjal li jagħti mixed messages, daqqa ngħidu ħaġa daqqa oħra, bil-kliem ngħidu mod, bil-fatti nagħmlu mod ieħor. Hawnhekk il-Papa qed jgħidilna ċar Ġwanni Pawlu Tieni. ċar irid ikun dan is-sinjal. Jgħid illi dan is-seklu millenju li aħna qegħdin ngħixu fih irid ikompli fuq daw iż-żewġ millenji ta' qabel. Fejn fl-istorja tal-Knisja ħafna nies, ħafna qaddisin, ħafna reliġjużi u speċjali, ma ħafna lajċi u saċerdoti taw ħajjithom għal persuni li huma fil-bżonn. Anke aħna fid-djoċesi tagħna eżisti Malta Għawdex. Għandna tant figuri sbieħ anke lokali, ma nsemmi ħadd biex ħadd ma ħossu eskluż biex ngħidlek. Imma nafu b'tant saċerdoti, b'tant sorijiet, patrijiet, lajċi illi ħadmu bdew inizjattivi, wafqu istituzzjonijiet, tħabtu biex verament dawk l-iktar li huma fil-bżonn jistgħu jirċievu l-imħabba. U il-Papa qiegħed jgħidilna li jisma' jekk fil-bidu ta' dil-littra għalilna jekk tiġ nibdew mill-ġdid minn Kristu. Dak minnkom lilhom isegwu daw il-katekeżijiet, propju jekk bdejna nibdew mill-ġdid minn Kristu, għax il-Papa ried Ġwanni Pawlu Tieni illi it-tiġdid fil-Knisja jibda billi aħna nikkontemplaw mill-ġdid il-Sidna Ġesu Kristu. Issa qed jgħidilna li l-aħħar ta' dil-littra jekk verament iridu nibdew mill-ġdid mill Kristu nikkontemplaw il-wiċċ ta' Kristu, ejjew nikkontemplaw il-wiċċ ta' Kristu fil-fqir. Għaliex hu Ġesu nnifsu għażel li jidentifika ġifieri jrid li aħna lilu narawh fil-foqra. U jikwota sa Mattew 25:35-37 jgħidilna għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaċċus ejtuni, kont barrani u l-qajtuni, kont eru li bistuni, kont maritu ġejtu tarawni, kont fil-ħabsu ġejtu iżżuruni. Mela tgħidilna li nikkontemplaw wiġġ Ġesu ma nifqux biss mal-Vanġelu issa. Għax il-Eppa beda Ġwanni Pawlu Tieni dil-littra li nikkontemplaw il-Ġesu fil-Vanġelu. Issa qed jgħid isma' l-kontemplazzjoni ta' Kristu ma tistax tieqaf fil-Vanġelu fl-Ewkaristija, imma l-kontemplazzjoni tal-wiċċ ta' Ġesu irridu naraw il-wiċċ moħbi tiegħu fil-fqir u l-batut. F'minu bil-ġuħ, f'minu bil-għaċċ, f'minu barrani, f'minu weri, f'minu marit, f'minu ħabsi. U aħna fuq dan is-sistijej irridu nistaqsu li nfusna. Ġesu tiegħi kif uħud minna jħobbu jgħidu fir-Rużarju u Ġesu tiegħi. Ġesu tiegħi naraħ il-wiċċ tiegħu fil-fqir jew nieqaf biss fuq l-istatwa, fuq santa, fuq il-Vanġelu, fuq l-Ewkaristija. Għandna l-kapaċità li naraw wiċċ Kristu fil-foqra eżisti. Jekk le, nitolbu l-grazzja. Għax biex taraw wiċċ Kristu fil-fqir, qalbek titissir safja. Ġesu għalinna, ħenin dawk li huma safja f'qalbu ma xuma jaraw l-Alla. Biex tara l-Alla fil-foqra, qalbek titkun safja, ħilsa mid-l-ipokrezija, ħilsa mid-dnub, ħilsa mill-egoizmu. U dina mhijiex ħidma tagħna, din hija grazzja, hija l-qawwa tal-Ispirtu Santu maħbubin tiegħi, illi taħdem fina, illi tgħinna naraw id-dinja r-realtà mill-qalbna. Kif tara Omna Marija li għandha qalb safja, l-qalb immakulata tagħha li kontinwament tara l-Alla, biex tara l-Alla bajnija,
imma minn qalba hija tħares u tara li l-Alla preżenti kull imkien. Jekk aħna rridu naraw il-Ġesu fil-fqir, ifisser li rridu naraw, irridu nikkonvertu. Irridu nikkonvertu. Titbiddel eżistija il-qalb tagħna. Għaliex meta ma narawx il-Ġesu fil-fqir, ma narawx ħafna drabi għaliex qalbna maqbuda fl-egoizmu uman u spiritwali tagħna. Li anka fl-aspett spiritwali nħossuna aktar komdi fejn fien fit-talb, aktar komdi fil-komunitajiet tagħna, aktar komdu fil-prayer meeting tiegħek, aktar komdu fil-komunità reliġjuża tiegħek, aktar komdu fil-grupp li inti tattendi, imma qalbek hemm fil-kumdità. Dak tista' tkun forma ta' egoizmu spiritwali. Għax li tkun mal-fqir tkun skomdu li tittaffaċċja tant affarijiet imma tittara l-wiċċ sfigurat ta' Ġesu futna l-foqra. U din eżistijaj tkun realtà li aħna rridu nitolbu l-ħnina talla quddiem għajnejna. Il-Papa Giovanni Paolo II jgħidilna isma' jekk aħna nkunu fidili lejn il-foqra nkunu fidili lejn Kristu. Il-Knisja jekk tkun fidila lejn Ġesu, tkun fidila lejn minnu fqir. Il-bqija l-Knisja titlef il-fedeltà tagħha lejn Ġesu. Faċilment il-Knisja titlef il-fedeltà tagħha lejn Ġesu għaliex titlef il-fedeltà tagħha lejn minnu fqir. U aħna eżistijaj għandna bżonn illi dil-ħaġa narfuha mill-iħnet ta' qalbna. Mill-iħnet ta' qalbna. Il-Papa eżistijaj jagħmel l-enfasi illi isma' din l-imħabba tagħna għal dawk kollha illi huma foqra ma tistax tkun għal dak u mhux għal ieħor, imma tkun għal kull ħadd. L-imħabba nisranija s-servizz lejn il-faqar u l-faqar anka ġdid ta' żminijietna kif nafu s-sitwazzjonijiet qed jitbidlu ħafna. Għanna faqar li qabel ma kenniex il-ġurnata. Li konna aktar flus li soċjetà tavvanza ma jfissirx li tkun aħjar. Qed iġġib faqar ġdid ħafna drabi. Aħna tal-imħabba tagħna l-isranija ma sax tkun għal xi wħud, għal kulħadd. Din hija sfida, mhumiex faċli, dan jista' jkun kliem sabiħ tafux. Li ma jfisser xejn, mhux għax ma rridux xi drabi, ma hija sfida kbira, enormi li inti tħobb il-kull bniedem. Li inti tinqala, li inti titċaqlaq minn fejn tkun biex verament l-imħabba lejn il-foqra tkun priorità fil-qalb tiegħek. Li inti tiskomoda lilek innifsek, li inti tieħu għażliet li tiċċaħħad minn xi ħaġa biex tkun tista' tħobb għax ħafna drabi aħna rridu kollox. Rridu ngħinu l-foqra, rridu nkunu komdi aħna, rridu kollox. Ma jistax ikun, il-Vanġelu ma jistax ikun li kollok kollox. Il-Vanġelu wara titlef ħajtek. Min jipprova jsalva ħajtu jitlifa, ma min jitlef ħajtu għal Ġesu li jsalva. Lesti nitilfu l-ħajja tagħna eżistijaj għal Ġesu fil-fqir. Anka bħala knisja, bħala komunità, lesti nirriskjaw li nitilfu affarijiet biex nkunu nistgħu nħobbu minn qalbna minn fqir batuta xi huwa Ġesu għalina. Eżistijaj daw qed impoġġihom qudiemna kif qed ipoġġihom Giovanni Paolo II ħalli jkunu mezz u mument illi lilna jista' hekk iġeddidna u nikbru fil-verità fl-imħabba tagħna li Ġesu u fil-fidi tagħna. U dan kollu eżistijaj infakkarx għal Giovanni Paolo II jibda mit-talb u l-imħabba ta' bejnietna. Din mhijiex l-imħabba tagħna imma l-imħabba tagħna li aħna nirċievu fit-talb li mbagħad tfur fil-komunità u li mill-komunità nisranija tista' tfur fuq il-fqir u l-batut tal-lum.